Tlet banek ta' fama internazzjonali inaqdu mal-Bank of Valletta biex jagħtu sostenn lil proġett tal-Electrogas fuq l-impjant tal-enerġija f'Dellimara. Dawn il-banek huma il-KFW, HSBC International u Societe Generale. Bħala parti minn dan il-proċess il-Gvern għamel garanzija temporanja ta' 360 miljun euro. Dan fl-istess ħin li l-istess konsorzju iggarantixxa 90 miljun euro wkoll. Garanzija li saret wara proċess metikolus li konferma kif il-konsorzju għandu dawn il-flus fideh. L-istess konsorzju ħallas ukoll il-Gvern is-somma ta' 9 miljun euro. Il-garanzija tal-Gvern hi meħtieġa biss sakemm il-Kummissjoni Ewropea tikkonferma l-ftehim li jiggarantixxi s-sigurtà tal-provvista miftiem mal-konsorzju li rebaħ il-proġett ta' Dellimara. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna tkellem dwar semm il-banek ta' fama f'dan il-proċess. Huwa sodisfazzjon kbir għal Maltin Lawċin u għal proġett innifsu illi 3 banek internazzjonali li għandhom il-fama tagħhom, illi għandek Societe Generale, għandek il-KFW IPEX, Bank Ġermaniż u l-HSBC, inaqdu mal-BOV biex ikomplu jgħinu bil-permess tal-lom tagħhom lil dan il-proġett. Il-garanzija mal-banek tfisser biss li l-Gvern offra ċertu assigurazzjoni mingħajr ma ħareġ ebda flus. La darba l-Kummissjoni Ewropea tapprova l-ftehim jibda l-proċess biex il-Gvern jirtira wkoll minn din il-garanzija bankarja. Dawn l-aħħar żviluppi seħħew fid-dawl li f'Marsa xlok ix-xogħol qabad ritmu tajjeb ħafna u l-proġett għaddej minn fażi għall-oħra skont il-pjan imħabbar lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet. Dan għas sodisfazzjon tal-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi li fakkar fil-bidliet kbar li se jġib dan il-proġett. U ingawdu minn benefiċċji ambjentali kollha li ġejjin permezz dan il-proġett. Tajb li nfakkar li permezz ta' dan il-proġett, il-Marsa Power Station se tingħalaq darba l-dejjem, Dellimara fejn iċ-ċumnija l-kbira l-Phase 1 li taħli u tħammeġ se tingħalaq ukoll, il-heavy fuel oil se jkun biss parti mill-istorja tal-ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna għax se nieqfu nużawh, it-tariffi se jkunu raħsu bi 80 miljun euro li ħalaq biex ngħidlek injection kbira ġewwa l-ekonomija u ħoloq ukoll tkabbir, l-Enemalta ġejja fuq saqajja, mhux biss raħset it-tariffi ma se tkun f'pożizzjoni li taqla l-flus u dan kollu jawgura wkoll tajjeb għall-finanzi tal-pajjiż.